Ħarsa lejn il-proċess fl-2013 li fih intażel il-Ġappun bħala l-pajjiż ospitanti għal-logħob Olimpiku, il-ġimgħa wara nofsinhar ingħata l-Bidu Għall-Olimpjadi. Dan l-avveniment li suppost sar is-sena l-oħra ġie pospost għal din is-sena minħabba l-pandemija u sal-aħħar minuta kien hemm dubji kbar jekk hux ser isir minħabba żieda qawwija fl-infezzjonijiet. Fil-fatt stħarriġ tal-opinjoni pubblika wara li residenti Ġappuniżi kienu kontra d-deċiżjoni li jittella dan l-avveniment mondjali tal-isport minħabba li l-kapitali Ġappuniża għadha taħt stat ta' emerġenza kawża tal-pandemija. Minkejja dan għall-ħabta tas-siegħa ta' wara nofsinhar ħin Malti bdiet iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Olimpjadi li damet għaddejja madwar 3 sigħat. Din iċ-ċerimonja kienet iddominata minn spettaklu kbir u kulurit fejn deru bosta artisti jiffurmaw żerriegħa li mbagħad fjorixxiet fi pjanta. Dan l-ispettaklu ttella jum wara li tkeċċa d-direttur inkarigat mill-istess spettaklu wara li ħarġu fil-pubbliku filmati tiegħu meħuda fid-disajnijiet jiddieħak bl-Olokawst. Wara din il-wirja meraviljuża bdiet il-parata tal-atleti. L-ewwel nies li ħarġu quddiem għajnejn id-dinja f'dan l-ispettaklu kienu l-Griegi u warahom it-tim Olimpiku tar-refuġjati. Imbagħad ħarġu delegazzjonijiet mill-pajjiżi kollha tad-dinja skont l-alfabet Ġappuniż b'kostumi kuluriti li jirrappreżentaw il-bnadar tal-pajjiżi rispettivi. Fost dawn kien hemm id-delegazzjoni Maltija. Tim Malta jikkonsisti minn 6 atleti: Matthew Abela, Eleanor Bezzina, Andrew Ketkuti, Sasha Gatt, Karla Xikluna u Jasmine Summit Stevens li se jikkompetu f'diversi dixxiplini sportivi fosthom tal-isparar u l-badminton. Kmieni filgħodu fuq il-midja soċjali l-Prim Ministru Robert Abela awgura lit-tim Malti. Fil-Ground Nazzjonali Ġappuniż irnexxielhom jitlu biss madwar 1000 dinjitarju u membri tal-midja u attendew 15-il kap ta' stat flimkien mal-Imperatur Ġappuniż u mart il-President Amerikan Dr. Jill Biden. Fit-tmiem iċ-ċerimonja ingħata n-nar lil kaldarun mill-istilla Ġappuniża tat-tennis Naomi Osaka wara li telat it-taraġġ li rrappreżenta lil Mount Fiji.